ULF Furniture, Designing Lifestyles. Mario, FJ, għara naqa l-lum l-sfida taħna fej ġibtkom, eh? L-lum mus-sembat, l-lum sannim lewzaqnu. Għaxedin ġo restaurant, u setaħmel, Mario? Għanim lewzaqnu, mux tiqol ġo restaurant, jidha l-ekk imbur fil restaurant, u biex nijidha. Ekku, ekku, vera, għandu raġun, PJ, jemma biex tiqol, Mario, trit? Is-sajjar, u? Is-sajjar, trit? Tipprepara, tipprepara, li kellu xek. U l-sfida tal-lum diki, intkom il-lum. Ħassajru ċaħġa speċjali, l-ispida taħkom hija ħassajru l-lum. Għara l-lum u kolla unek ġibti xef ta' dan il-restorant għandi l-Steve li aħna nsejħulu bħala The Crazy Chef. Fil-fatt l-lum ħanħallihom fidejk il-Mario PJ għax il-challenge taħna l-ispida taħna l-lum huwa iridu jagħmlu tisira ta' ravioli imma alla nanna. Mela, Steve, ħanħallihom fidejk, morru naqama Steve fiċċina ħalli naraw l-lum se tippreparaw. Mela, għawnek il-ċina tija għawnek. Jivet taraw għanna l-ingredienti kolla għawnek, għanna t-iq, għanna 5 mixed peppercorns, għanna il-kosher salt, parsley, bite, il-taħlita li sen għamlu kol di kansajja rejjen health safety u kol imma u kol għanna l-olive oil. Ta' t-selma. Mela, għanibdew bil-filling. Il-filling kumma jikkonsisti huma kalamari u prawns. Prawns miżżar li nistgħu nsibuhom għaw Malta wkoll. Salt, pepper, issa nagħmlu l-ġina. L-ġina faċli, jikkonsisti biss tqiq, bajt, melħ u olive oil. Unaq rizajra l-ma biex taqqat. Apparti l-ittajjar u kol xe naqrem ma... Sakke mi kollok l-ingredienti għunu preparaw omlok taf kem ti t-wadda. Mela, badna l-forum. Għanamlu 3 raviolini kbar. Mela, issa l-mili. Nalqu, neħku l-arja. Urikom Steve uċek, xtaħseb għal? Urina kieku, sanaraw, jek jgħna xtaħseb. Taralilu faċli tider. Nġibu laġina bħal diku. Ekku, ekku, daku għal sfida tal-lum li tamlu laġina u aħna daw il-ravioli, jinnu Steve id-deċidejna li ħan semmuhom ravioli alla nonna taħatta lik. Eżatt. Mela ta' Nġi, u għaxik il-nonna. U intkom, min taħsbu li ħajerbaħ din l-isfida? Mario jew PJ? Mario PJ għara naqa xi platt ravjol għamlinna Steve il-Crazy Chef, eh? Li aħna semmejnih ravjoli alla nonna ta' ħatta lik. Mario. Ħaniprovaw u għandi dubji kbar kemm se nasalsa dak il-livell imma nżomma. Ħanħalli f'idejkom jien ħanieħu l-platt ta' Steve ħammur nibda imma mbagħad irid induq tagħkom. F'idejkom. Tlaqna. Tara kif ma jirnexxilix nifqaħka bajda. Jien tiegħi għadni mhux qed nara tixbaħ il ta' dak li. Jagħmel Steve. Ma neħa mhux tajma. U lil ma fiex kien twaddbu. Issa war li jiġi flejki. Mela ġejt. Għamma kisa krem bruleġeja. Għimxin ikun il-moment ċinta għadzi post. Nirranġaw għam naqraj. Tetrit tamel sur pancake. Etfa naqra ġofie. Kompli dawar, sa kem jieġi flakey. Għamma l-ħobza ta' għata li. Steve, ma tantx qed jieħu pjaċir bikom il-Crazy Chef tagħna jisu.
Isma da mhux crazy chef, aħna crazy chef so kollu, nagħmlu l-aġina differenti. Mela l-ewwel proċess lesti, issa t-tieni proċess huwa li nifħu l-aġina. Tlaqna! Moħħi kont se niftaħin. Ma tix taġina qabel jew. Innaf. Mhux niftaħha qalli. Għaddi biex nabel tużana għavju. Għax ta' t-ħdu miegħek. Menġi, t-ħu għost biħu, naħdu l-erba. Għax bil-ħak ta' qasama. Tikku pjani, Mario. Għak najt jien kem kelli għagġina, nisama, nisama, nisama xejta. Għajna dik il-forma li taqta biħa. Issa jonqos l-aħħar proċess huwa il-mili tar-ravju. Di l-biċċa xogħol biex nisseparaw l-abjad mill-isfar. Ħa naraw. Li m iridu nużaw l-isfar li jew? L-isfar, l-isfar. Grazzi Piċċu, kemm int qalbek tajba. Mhux fast food qed nagħmlu ta' slow food. Jiena kuntent mir-riżultat. Mhux ħażin, le, anke jiena ġifieri s'issa għamiltu kollox bidejkom minn armagni xejn. Hemm l-istil ukoll, PJ jħobbhom tondi tondi, nħobbhom naqra ta' wali. Mhux qed tafdaħħom daqshekk, ġifieri inti. Naqra diffiċ li għana jidu għek, nar ma PJ u Mario. Ma fejħa tiħur. Hala, sapetta, jem. Mna kulma. Għaj, ma xtesmo. Għana d-dijem. Għana għadna kif rajna l-Mario PJ lestu dawn ir-ravjoli għala nonna taħat talik. Biss Steve il-Crazy Chef bussa jkunu li jduq u jara minn ħajirbaħ din l-sfida tal-lum. Biss ħajkonna lil-Gino. Ibilħaq, Gino għal-basis ta' The Characters. Biex nejlek il-verità, għetni tħasrek għax ħadduq minn taħt idejn Mario PJ jimma nafxa ħawdu daw. Ja, fuj sajdum ba' daw. Di l-ewwel darbet narhom jagħmlu ravju għalija. Jiġifieri jistgħu xi ħaġa jien. Ja nżomm ma mhux qalbu. X'taħseb Gino għall-ewwel presentation sabiħa jeda? Jana ħan iġġaġġjaw fil-presentation tagħha u it-toma importanti. Jiena ta' Steve ix-xef kemm darba kultant taħt idejh. Pija jema s-sej. Tajib. Imis s-saġino il-plat ta' Mario. Għet nħosni għem dawk il-ġaġis ta' Malta Got Talent. Għaxħi fil-ing għu. Isek jgħed bla' klim ġino għaw? Diffiċ li ġaġġo mitnelli, maċ bieċin ta' xoċin ħafna għedin. Naħseb, jtna bħi naħti id-deċizjoni jessa ġbini. Naħseb di laġina daqxej ħoċna ġit. Imma bħala tuma tajba. U naħseb ta' PJ naħseb iċin ħafna na' Steve. U jirbaħ l-sfida tal-lum PJ! Thanks. Issa, ekkam il-tu daqxej ta' ħmieċ u għaffariet li għandu bżon jitnaddaf, minn telef ikollu jmur naddaf. Mario hi, mur aqbatu naddaf kol mem, għax se jkonna problema kella. Ġitni wahda tajba, minn għajn. Ma' Frankajċi. U għinti, dej ma' Frankajċi. Il-lejn għanna booking ta' 25 ruħ. Ma sajdu l-għamlu. Tajni għamlu għaxi għamlu kol. Jienu għinti san għamlu ġinu għassa. Għan jeklu għanna bis. Jo ġob nisċol jena. Mela, buon appetito. Kwistajta din l-sfida u kol. Għara terġax tif-vintaxi oħra għenx.
ma fejna dishwasher?